tkun ħafifa għar-raba. Ma tix toqgħod tintala. Ċali Gawċi magħruf bħala ċali ta' Brodu ilu għomru żmienu jaħdem ir-raba. Għalkemm irtira bl-età illum għadek issibu fl-għajati daqqatit lill-ibnu Neville li kompla fuq il-passi tiegħu. Iltqajna ma' ċali u Neville waqt li kienu qed jaqtaw id-dullieħ fl-għalqa fil-Wardija. Neville spjega kif ix-xogħol tar-raba fih ħafna ħsieb u pjan biex il-bidwi jkun jista' jlaħħaq mas-suq. Id-dullieħ li qed jaqtaw illum ħawluh lejn l-aħħar ta' Diċembru u llum beda jaħseb x'se jagħmel wara. Fi kliem missieru trid tkun biżel fir-raba inkella xejn. U dejjem taħseb x'ħat tagħmel fir-raba pereżempju issa hawnhekk id-dullieħ pereżempju. Irrid naħseb pereżempju x'ħa nerġa' nagħmlu u tiddemmlu hekk fimt u tittaħartu u taħseb x'ħa tagħmlu. It-tibdil fil-klima hija sfida għal bdiewa speċjalment meta jagħmlu perjodi twal ta' nixfa fix-xitwa u xita qalila fi ftit ħin li jagħmlu ħafna ħsara lil prodotti. Qisu s-sħan qed tkun iktar qawwi issa, qisu modex bħalma kienet iktar taħraq prodotti u hekk. U x-xitwa mbagħad daqqa jagħmel ħafna ilma f'salt u daqqa ma jagħmilx daqshekk. Fehim pereżempju bħas-sena kienet xitwa xejn xita u mbagħad għalina mbodu għax il-prodott ma jikbirx daqs kemm jixraqlu. Neville jirrakkonta li n-namra għal dan ix-xogħol nibtet fi xkunitu meta wara l-iskola kien ikollu 700 sena biex imur l-għalqa ma' missieru. Nitfa' l-basket hekk għal ġewwa għal kxina u nitlaq l-isfel fejn missieri ġifieri dejjem hekk. Moħħi dejjem fir-raba jien. Minkejja jitbatija u sigħat twal dan ix-xogħol ħalli l-frott fil-veru sens tal-kelma għal Neville u missieru li ma jimmaġinawhomx jagħmlu xi ħaġa oħra. Damant li jkollok is-saħħa x'imbagħad. X'inti tieqaf imbagħad. It-tama tagħhom li l-ġenerazzjoni li tila tkompli mixja fuq il-passi tagħhom.